it ċentru għall-arti liberali u xjenza fiħdan l-Università ta' Malta mis ċart ottubru ser ikun qed joffri 19 study differenti bi 28 sija ta' talim kull wieħed li jinkludu prattiċi. Manet News id-direttur taċ-ċentru l-Professur David Mifsud saħaq li din li idea bdiet bilan li jiġu attirati nies li qatt ma marru università għaliex qatt ma ġiethom l-opportunità. Dan iċ-ċentru kull semestru jipprova joffri suġġetti varji fostom arti, xjenza, mużika u ħafna affarijiet differenti sabiex dak li jkun ikun jista' jażel li jikseb aktar għarfien dwar dak li jixtieq. David Mifsud tkellem ma' Net News dwar il-mod ta' assessjar fejn jitħlu dawn l Units. Il-metodu ta' kif assessjaw l-studenti muwix bil-fors -bil b'dak il-metodu rokol rikollu sta' iz-zamir li ħafna mis sallura jisom e ma' jkunu xiridu dal-metodu, dal imma l-metodu huwa jew b'assignments, jew b'intervjus, jew ħafna metodi oħrajn. Tifimni, biex daħli jkunu jħossu għanke komdu. U għaspiega li meta' u jħet minn dawn l u jakkumula il-punti dawni waslu għal diploma jew kella digri. Jekk inti qed takkumula 60 isitija si sinti diploma in Liberal Arts and Sciences. Jekk inti takkumula 180 inti ħakolok anke digri ma dan il-ċentru. Għanna u studenti illi per eżempju jikunu b'dew l-Universita, jikunu b'dew l-Medicina, jew xie korsi jħor, jikunu waqfu f'nofsu għal xie raġunija u għahra, u għahna niprofaw dok l-studenti najdu l-om, isma, għajjena raw xantkom, għajjena l-CTSS. Narawx għandom, un-bat ikunu jistaw jakkumulaw għaffarjiet uħra minn biex u ma jġibu kredenziali bizzajt biex jġibu digri. Il-direttur ta' ċentru spiegaw kol xandu jamel kul minu interessat li japplika għal-wijet minn dawn l Units of L-applications u online u ma miftuħin sa' l-20 ta' settembru, un-bat ġema ekstra. F'dab fl-application hemm miktub kollox fihom anke aħna naraw daqsxejn x'livell ta' edukazzjoni għandhom. Però ħafna minn daw il-korsijiet il il standalone units m'għandhom man bżonn requirements għal xi ħaġa oħra. rari insibu xi kors fejn jgħidunna isma' għandna bżonn dan it-tip ta' requirement biex l-istudenti jitru għalih. Ġifieri ħafna minnhom huma open. Huma open għall-adult, għall-adult al students, eċetera. U u ħafna mill korsijiet appuntu jibdew minn zero u jitellaw u jitellaw l-informazzjoni f'daw 28 sija, ġifiri ħafna minnom u ma' available għal kulħat. Dawn il-korsijiet jiġu offruti fil campus tal-Università ta' Malta u jisiru bejn is 6 u 8 ta' fil-axija. Dan sabiex il-ċentru jamela aktar faċli għal dawk li jaħdmu iżda li jishtiju i-kabru l-arfin tagħhom.